ċifri uffiċjali maħruġa mill-Uffiċċju Ewropew tal-Istatistika l-Eurostat jikkonfermaw li n-nies bla xogħol f'pajjiżna komplew jiżdiedu. Dan meta wieħed iħares lejn l-aħħar statistika li tirreferi għal Novembru li għadda. Fil-fatt meta wieħed iqabbel sena b'sena, Novembru 2019 ma' Novembru 2020, iż-żieda fil-qatt kienet ta' 3,000 persuna. B'hekk skont il-Eurostat l-ammont ta' nies bla xogħol issa qiegħed fil-livell ta' 13,000 persuna. Dan ifisser ukoll żieda fuq iċ-ċifri tas-sajf. Fil-fatt, minn rata ta' 4.5% il-persuni bla xogħol f'Malta u Għawdex żdiedu għal 4.8%. Din l-istatistika Ewropea twaqqad diskors politiku li ilu ġimgħat sħaħ jirrepeti il-Prim Ministru Robert Abela meta baqa' jiftaħar li qed jonqos il-qatt. Fosthom anke l-ħadd filgħodu stess waqt l-attività politika tal-Partit Laburista fil-Mellieħa u tenna li l-qatt rażżan u li qed jinżel ġimgħa wara ġimgħa. Rajna li bdejna nrażnu l-qatt, xi l-qatt reġa' beda jinżel ġimgħa wara ġimgħa wara ġimgħa. Kumment meqjus minn ħafna bħala arroganti u insensittiv mill-Prim Ministru li suppost qed jipprovdi l-għajnuna lil dawk milquta minn din il-problema.